كيف تعيش هذه الاسبيرينس مع ستيفاني انتي؟ كانت انتريسانتي ħafna min miex esperienza forsi bħal ta' kull koppja għandu lek ta' s-sħiħra normali għaw malta ġvid tkun mara u raġel. Imma f'kif tana jina għana vera zawġ nisa, pero jina Stef ħabbejta bħala il-personali bima għax ħas lek xmara kux raġel, whatever, ma ta' personali Stef għanda karattru eccezzjonali, I mean. Sabiħa minn ġewwa kemm kifku sabiħa frajtu minn barra. Ġifieri kienet diffiċli għall-bidu kif spjegatilkom Stef diġà. Ġifieri kemm ilat minħata familja tagħha mhux minħata familja tiegħi affattu. Sibna l-ostakoli. Sibna ħafna ostakli minnaħa ta' familja tagħha. Però imħabba tirbaħ fuq kollox kif tajn jgħidu. Ġifieri mhux ġast fil-sejjer romantiċi biss, żistima fil-ħajja vera wkoll. Jien Stef ridt nqatta l-kumplament ta' ħajti magħha għax ħassejt li di persuna she needed to be loved, she needed to be to live ukoll. U mentha ħed meta she proposed to me, I obviously said yes, mill-ewwel ħabbejta, mill-ewwel ġurnata meta ħriġna l-ewwel darba flimkien u qalt li l-istorja tagħha okej, allura kienet x'taħba tkun ti yes. Ma kif qalet ti bdejt nagħmel il-homework tiegħi u sirt nħobba aktar.